Kienet ċena ta' erda sħiħa dik li kien hemm fwiet il-Busbis fir-Rabat. Kmini 3 filgħodu nirien kbar ħakmu l-Wildlife Park fl-Imtaħleb. Nirien li ħallew ħerba totali hekk kif ħafna mill-istrutturi kienu magħmula mill-injam. Kienu s-sidien tal-istess park li ndunaw bin-nirien fis-sigħat bikrin, hekk kif huma jgħixu bis-swit. Anke r-residenza tagħhom intlaqtet min-nirien. Ma li rawx kienet jiġri libsu l-ewwel ilbis li sabu, ħarġu barra u ċemplu għall-għajnuna. Dan fil-waqt li pruvaw isalvaw xi wħud mill-annimali li hemm fil-post. L-għajnuna waslet mingħand id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-ħaddiema tat-tifi tan-nar, il-Pulizija u kif ukoll id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Il-pumpieri kellhom jissiltu għal ħin twil ma' nirien kbar li ħakmu l-park li kien mimli b'kull xorta ta' annimal. Ħidma li kienet waħda diffiċli iżda li kienet ta' suċċess, kif spjega d-direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali Noel Montebello. Civil Protection bdew jitfu n-nar min-naħa tagħhom u aħna dħalna l-annimali. Kienet operazzjoni diffiċli ħafna għax tissalva l-annimali, annimali li uħud minnhom huma eżotiċi, allura inti bej dak in-nar, bej l-annimali kun imbeżza. Però madanakollu aħna din tim tajjeb, aħna f'każijiet hekk inqala t-tim kollu minn hawnhekk telgħu fil-post u fil-fatt bdew joħorġu l-annimali, ġifieri kien suċċess għas-salvajna ħafna. Evidenti d-dieqa fuq wiċċ sit il-park, Christopher Borch, li l-annimali li tant kien iħobb kellhom jgħaddu minn din it-trawma. Minħabba n-nirien kbar li ħakmu l-park, fuq il-post kien hemm preżenza kbira ta' vetturi tat-tifi tan-nar flimkien ma' bowsers li kienu qed ifornu aktar ilma. B'xorta ħażina għad żier ta' annimali tilfu ħajjithom bitħaħen li belgħu. Madankollu ħafna oħrajn kienu salvati. Kien hemm xi otter li mietet, kien hemm xi xadina li mietet ukoll u kien hemm xi ġiex pantjeras li mietu. Però madankollu l-ljuni salvaw, it-tigri salvaw, kellna kabs ukoll, kellna l-kabs salvajnihom ukoll, kien hemm 6 klieb salvajnihom, waħda minnhom kellha l-papis ukoll. La safar kollha ħriġnihom. Montebello spjega wkoll li sit il-park qed jieħu ħsieb għall-kura ta' dawk li kienu salvati, filwaqt li d-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali qed jagħti l-kura lil xi safar. Fuq il-post inġibu wkoll vetturi li fihom jinġarru l-annimali, f'każ li jinqala l-bżonn li wħud mill-annimali l-kbar ikollhom bżonn jittieħdu post ieħor. B'xorti tajba l-ebda annimal ma ħarab minn fuq il-post waqt dan l-inċident. Madankollu il-ħsara kienet waħda kbira li tammonta għal eluf kbar. Min tarif li għandu One News, in-nar kien ta' intensità qawwija minħabba li fuq il-post kien hemm ukoll ħażna ta' fuel u anke splodew iż-żewġ ċilindri tal-gass. Madankollu għad mhux magħruf x'wassal biex tkebsu n-nirien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, Sajd u Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri mar fuq il-post u wiegħed il-kooperazzjoni kollha.